Dawk li jaħdmu mal-immigranti u r-refugjati f'pajjiżna laqgħu tajjeb l-appelli għamel fil-bidu ta' din il-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għal front komuni dwar l-immigrazzjoni, mod partikolari rispett lejn il-ħajja umana u l-bżonn ta' soluzzjonijiet konkreti għal din l-isfida. Kien fil-Parlament li Simon Busuttil ressaq 5 punti ta' prinċipju bli skop li fuqhom tkun imsejsa politika nazzjonali dwar l-immigrazzjoni. Il-5 prinċipji huma li l-ħajja umana mhix negozjabbli, li pajjiżna għandu jagħmel li jista' biex jikkontrolla l-influss ta' immigranti, li kulħadd għandu dritt li jitlob il-protezzjoni f'pajjiżna li titwara bil-politika popolista fil-qasam tal-immigrazzjoni u li għandu jkun hemm kooperazzjoni bejn il-gvern u l-oppożizzjoni f'dan il-qasam. Dwar dawn il-prinċipji mresqam il-kap tal-Oppożizzjoni tkellimna mal-kap tal-Kummissjoni Emigranti, Monsinjur Filip Kalleja. Li ħaġa sabiħa li wieħed jitkellem jaqbel fuq l-ewwel punt li meta hemm refuġjati fil-ħarba tagħhom għandhom bżonn lajnuna, jixibu din lajnuna meħtieġa. It-tieni però tolobna ħafna wkoll li jkun hemm kontroll li pajjiżi oħra jifhmu li għandhom il-burden sharing responsabilità li jaqsmu magħna. Nifhem ukoll mbagħad li meta qegħdin f'pajjiżna dawna nagħtuhom l-assistenza kollha li għandhom dritt għaliha. Dan huma bażi. Naqbel ħafna magħhom kollha u hemm bżonn ikunu bil-għandek il-bażi tad-diskussjoni bejn naħa u oħra. Monsinjur Kalleja qal li hemm punti oħra li għandhom jiġu diskussi fosthom li hawn refuġjati li ilhom numru ta' snin f'Malta, għandhom familja barra u qatt marawhom, u qal ukoll li għandna niddiskutu l-att umman f'dawn is-sitwazzjonijiet biex nittrattaw lil bniedem l-aspetti kollha tiegħu. Punt ieħor li jeħtieġ diskussjoni tenna Monsinjur Kalleja huwa l-futur ta' tfal ta' immigranti regolari li jitwieldu Malta u li saħansitra jitkellmu l-Malti u trabbew Malta, u qal li dawn il-punti u oħrajn jistgħu jiġu diskussi u suġġerixxa lil gvern sejjaħ lill-entitajiet li jaħdmu fl-immigrazzjoni biex jiddiskutu dawn l-isfidi u soluzzjonijiet f'dan il-qasam. Tkellimna wkoll mad-direttur tal-Jesuit Refugee Service il-JRS Katrin Kamilleri li wkoll enfasizzat ir-rispett lejn il-ħajja tal-bniedem u l-bżonn li jinħolqu mekkaniżmi legali kif wieħed ifittex kien f'pajjiż ieħor. Aħna nemmnu illi mhux biss huwa possibbli imma li huwa indispensabbli illi jinstabu soluzzjonijiet li jirrispettaw fuq naħa. L-isfida tal-immigrazzjoni irregolari li kull pajjiż mhux Malta biss qed jiffaċċa, imma wkoll min-naħa l-oħra li jinstabu soluzzjonijiet li jirrispettaw id-dinjità tal-bniedem u jassiguraw rispett tad-drittijiet ta' kull bniedem. Hemm bżonn illi aħna insibu mezzi, noħolqu mezzi għax illum ma jeżistux mezzi biex persuni li għandhom bżonn azzjoni jistgħu jidħlu f'territorju sigur fejn jistaw jisibu l-ken, jitlu b-mod legali, b-mod sigur, jistaw jisibu l-ken. Alessia Bsajla Zamit, Alnet News.